Min investigazzjonijiet li saru mill-FBI, allegatament Yorgen Fenech prova jixtri l-velenu għal raġel li jiżen 80 kg. Ftit xhur qabel ġie arrestat, in-negozjant Yorgen Fenech allegatament prova jixtri minn fuq id-dark web cyanide, kimika velenuża li tista' toqtol lin-nies. It-Times irrappurtat li minkejja li mhux ċar mhux jiġi esklus li fil-mira ta' din il-kimika velenuża kien hemm Melvin Theuma, il-middleman fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia li ngħata l-proklama sabiex jixet il-verità kollha brabta mal-każ tal-qtil ta' Caruana Galizia. Nhar it-tnejn fil-kumpilazzjoni l-ispettur Kertzara qal il-pulizija qed tinvestiga dan it-tentattiv li allegatament sar minn Yorgen Fenech biex jimporta f'pajjiżna kimika velenuża. Intant it-tlieta l-Maġistrat Rachel Montebello reġgħet ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest tan-negozjant Yorgen Fenech. Fid-deċiżjoni tagħha l-Maġistrat Rachel Montebello qalet li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija brabta mal-qtil ta' Caruana Galizia għadhom għaddejjin. Il-Maġistrat saħqet li ma jistax jiġi esklus li jekk jingħata l-ħelsien mill-arrest, Fenech jipprova jaħrab mill-pajjiż. Fl-istess jum ġie rrappurtat li Melvin Theuma qed jirkupra wara li saret l-operazzjoni tal-qalb. Fit-tmiem il-ġimgħa huwa ddaħħal l-isptar Mater Dei wara li ħassu ġie f'sidru. Fl-isptar huwa qed jinżamm taħt sigurtà stretta u qed jitħalla jkellem biss lil ħaddiema mediċi u l-istieħba tiegħu.